Tnedew sessjonijiet ġodda mirati għat-tfal u l-ġenituri tagħhom bilan li tissaħħaħ relazzjoni ta' bejnietom. Ta' bardan waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Kumitat Trobbija Pożittiva u l-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal. Ruth Xiberras, chairperson tal-Kumitat ta' Trobbija Pożittiva, spjegat kif wara li saret riċerka minn numru ta' ġenituri flimkien ma' wliedhom ħarġu ta' punti dwar kwistjonijiet li jħassbu kemm lill-ġenituri kif ukoll it-tfal brabta ma' relazzjoni ta' bejnietom. Lan wara hija li nisimgħu kemm it-tfal il-ġenituri li t-tfal jipparteċipaw u anke jekk ma naqblux, imma daw id-diskussjonijiet ikunu tajbin il għaliex fl-aħħar mill-aħħar inkunu qed nagħmlu komunikazzjoni bejn it-tfal u l-ġenituri. Intqal kif iż-żewġ punti maġġuri li ħarġu mill-istħarriġ li sar u kif il-ġenituri jinsabu mħasba dwar l-użu eċċessiv tat-teknoloġija filwaqt li t-tfal semmew il-bżonn ta' titjib tal-komunikazzjoni mal-ġenituri tagħhom. Dan il-bżonn kien ħareġ minn evalwazzjoni li konna minna wara kampanja bejn l-adolescenti u r-relazzjoni tal-ġenituri tagħhom li konna għamilna bħala Positive Parenting Malta. Waħda mill-iktar affarijiet li tinkwieta il-ġenituri kienet id-dipendenza fuq it-teknoloġija tat-tfal tagħhom. U riedu u qalulna li jixtiequ iktar edukazzjoni kif huma jkunu jistgħu jikkontrollaw u jsibu l-bilanċ bejn il-ħin li t-tfal tagħhom iqattaw fuq it-teknoloġija u bejn li jagħmlu attivitajiet oħra li jkunu anka ta' benefiċċju għal is-saħħa fiżika tagħhom u anka mentali tagħhom. Il-Kummissarju għat-tfal Antoinette Vassallo qalet kif kien għalhekk li tnedew dawn is-sessjonijiet li se jkunu mifruxa matul is-sena biex bekk jgħinu biex tissaħħaħ relazzjoni bejn il-ġenituri u l-ulied. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon spjega kif filwaqt li t-teknoloġija fiha t-tajjeb tagħha u għal dan għandna narfu l-importanza tagħha hemm ukoll il-ħażin, mod partikolari meta tintuża b'mod ħażin u b'mod eċċessiv. Sostna fuq kemm importanti li nsibu ħin għal xulxin għax ir-relazzjonijiet ta' bejnietna huma importanti ħafna. Kull min huwa interessant f'dawn is-sessjonijiet li se jsiru matul is-sena jista' jidħol fil-paġna ta' Facebook ta' Positive Parenting Malta għal aktar informazzjoni.